Dan huwa l-ewwel pass il quddiem biex jinħoloq bilanċ. Kliem il-Perit David Xwiereb, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, waqt laqa mal-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali, fejn irrikonoxxiet il-kuraġġ li kellu l-Gvern biex jindirizza l-isfida dwar il-kirjiet protetti ta' qabel l-1995. Il-Ministru Rodrigue Galdes qal li waqt il-proċess ta' konsultazzjoni, il-Kamra tal-Kummerċ kienet fuq quddiem li proponiet li jiġu indirizzati dawn il-kirjiet. Huwa tenna li din ir-riforma se tenfasizza żewġ prioritajiet, il-bilanċ u l-ġustizzja. Appajt il se tkompli tingħata protezzjoni lil kull min għandu bżonn u tassigura dħul ġust lis-sidien. Il-Ministru Galdes qal li l-konsultazzjonijiet se jkomplu jirfinaw il-proposti biex tkompli tiżdied l-effiċjenza, jonqsu t-tilwimiet u tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn l-inkwilin u s-sit. Il-Perit Xwiereb qal li l-Kamra tal-Kummerċ se tkun ta' spalla għall-Gvern biex dan il-proċess jibda mill-aktar fis possibbli.